Mela, Malta għaddit minn dan ir-rebus u mbagħad wasal il-COVID. Jiena li kont naqra fis-suq tal-proprjetà qabel il-COVID. Diġà kont inħoss naqra ta' slowdown. Kien hemm fil-fatt. Was it my perception? Le, kien hemm, kien diġà jippikja. Ġifieri kien hemm. Inti kif jaħdem is-suq? Is-suq huwa xi ħaġa meraviljuża. Ġifieri jiena minkejja li jien ġifieri nemmen ħafna fl-intervent tal-gvern, ħanamel bracket żgħir jekk ma importax. Nemmen ħafna wkoll fis-suq. Is-suq huwa dak li per każu jekk inti tħobb tikol ħobż biż-żejt, lilek itik ftira biż-żejt bellezza għal €1.50 li b'xi mod ġab it-ton li probabbilment kabruħ x'imkien il-Ġappun, ġo fabbrika eduħ Finlanda b'xi mod waslet Malta. Ġablek ftira li għandha tqiq mill-Amerika li b'xi mod waslet Malta u ħema ftira kif tħobba int. Ġablek it-tadam probabbli minn Għawdex u l-konserva l-istess. Ġablek b'xi mod il-basal probabbli mill-Imġar. Is-suq da kollu għamilha waħdu, għadlek ftira biż-żejt li offrilek b'1.50 jew €2. Miraklu. Li inti partat €2 worth tal-ħin tiegħek biex ġibt daw lassi kollha flimkien u kilta u ħadd sodisfa dak is-suq għamilha, mur ġib gvern jagħmililek dik. Out of the question. Ġifieri s-suq ma rridux niddisprezzaw u ngħidu li huwa just xi ħaġa ta' sfruttament. Is-suq joffri ħafna ġid. Lilek itik is-sodisfazzjon xrajt dik il-qmis oġbitek, min jaf kemm hemm nies li ħadmu biex għamlu ilek dik il-qmis. Qed tifhem?